Natiko merħba l programmiħor miħor mis-sensiela rezume u fil-fatt l-lum għanna program speċjali għaxi naqdet mana l eccellenza taħħa l-President ta' Malta Mari Luiz Kolejro Pleka fil-fatt Natiko merħba u grazzi Tal-li l-li tawk. intervistawk kif inti? Tajb ħafna, speċjalment issa li kelli dill-opportunita l-indur dawra dal l-istitut importanti ħafna l-pajizna tal-arti u d-disin. Ekku, xinu ma l-impressjoni jittija wara li dort me dan l-istitut fiħdan l-emkast? Impressjona ħafna, konti li f muxħazin ma nġi, għallura rajt bidla għawija u fil-fat kifat l-prinċipal tal-istitut survella Għatlu kif titħol ma l-awel kurutur, tħoss il-vibra, tħoss xaħġa vibranti ġifir, u għallu ġejja mill-entuzzjazmu, l-passjoni li għaw għall-arti u l-kreazzjoni minna tal l-studenti bla dubju. Jider li tant għaw talent, tant għaw xsib u xsib ħeles, għax l-artist titħalli ħeles, u tant għallura l-studenti għadin jkrejaw li kważi kważi donnot t-istħajja li kurroħna ħat-isplodi b'affarijiet ta' arti, kultura imma u koll ta' disin, well, kollu li u artistiku. Meta kont dek izzar, għad kont immagina li għad President ta' Malta? Le, la' kont immagina u la' għad aspira li nkun. Inti <laughs> naturalment, m'intix persona ġdida għabel ħat President, ma' konċi persuna ġdida għallajn publika, emme illum il-ġurnata met inti l-ħat President ta' Malta. Em, affettuatek il-fat li jinti memmet jinti t-mur ċertu għaffarijiet bħal bżonni ta' jum u t-mur t il-fat li forsi t-bidlit l il il il-rwoll iġib responsabilta gwar imma iġib u ċertu tip ta cautionness beċi tit otta toqgħod attenta, trid għax kollox kull ma tagħmel b'xi mod xi ħadd se lejk. Jiġifieri li ħafna anke fatli pereżempju tmur bid-dar tiegħek ġol-Palazza San Anton u għal ftit snin tittamlu d-dar tiegħek imma wkoll ikun il-posta x-xogħol tiegħek. Jiġifieri jekk kelli xi ħaġa f'ħajti 40 sena fil-ħajja politika U publika li kelli zgur kien li kont ħafna li kien ikolli dawk il-momenti għall vol jazar li mur id-dar fil-kwiet mal-familjati għie il-bot min kollox dik spiċċat ħana jidwek għal spiċċat għalix jissa u koll fejn il-lum etnejx temporanjament naturalment il-palazz San Antonu u koll il-posta xol tijaj għalura għand il-posta xol maddar U bħal bżonijiet ta' kol jum xol ta' bħaj li t-murtiċtri per eżempju bżonijiet tal familja sissa da' xarrej li għaddew ġivri għat ma kelli l-opportunita' li n-murna me normali kif jamlu n-nisa kolla, specialment n-nisa tal-familja, xin mara tal-familja u għammu u Iva għat nimmissja di kimma nittama. Nittama li forsi iktar ma nisset li għa fiċxol u għallura nka ċertu pjanijiet li jem taħidma ġodda li rridu il il presidenza kif nisset li u kolla xikun dan, Forsi kolli daw killu għatiet fejn nkun nistana għamilu. Il-mod kif kont ħares lejn il-presidenza, kif imbidlet il-lum il-ġurnata li jint il il-president ta' Malta? Lejna l presidenza dejjem ħaris li għab ħafna rispet u bħala pozizjoni ta' dinjeta kbira u importanti għal-pajis dejjem dak il-mot ġifiri u l-lum li jina l-għeda u vjament għetni realizza l-importanza taħħa u li forsi u koll imma li fuqnata barra. Ftit u ma dawk li jafu involvi l-presidenza. Naturalment, kull president iġib miegħu ukoll ħana jdu hekk isom aspirazzjoni tiegħu u jekk u, u inħarsu lejn il-predeġessuri il tiegħi, kollha ħallew affarijiet importanti warahom u kollha ħallew impatti differenti fuq il-presidenza. U naturalment jiena u wkoll inħalli imp impatti em, li kunu importanti, li ikunu fl-għajar interes tal soċieta Wassaltni biex nistaxijik l-ħar. kif inti t-ixtiq li t-ibqa n-fakran għara li t-iġift il-presidenza tijak? Mux n li n-ixtiq n tal-poplu tħana. Sombat jgħi kif ta' dikan di għan għallu għaffi dajmin għandu xiftakar jgħum għandu xiftakar. Li għanet jgħan n-ixtiq tfal għalix nemmen it-tfalu z Nemmen li pajizna irrit mjati um, għafniktar vizibilita li t-tfalu z taħna u nemmen mux semplici men vizibilita imma anka vuċi b-sakkita bi la tulti um, nisimowa u u koll ed edin jajdu jiena l-esperienza l-għandi ma t-tfallu z-zazax. kem il-mod ta' kif anka jirisqul l l-aspirazzjoni ta' xom u għafna ktar illustrat minn dak li kapaxi namlu għahna l-gbar. U kem l għan għambat t-tfallu z-zazax ma l-tinu il-lum għandhom xsib zviluppat, kem għandhom opinjonijiet u femiet li rridu ni konsidrawu. min min li z-zazax jgħu t u ma il-futur ta' biss bis ma jkunx għet jis kollox. Jina għaldej ment li it-tfalu zazat għan l-prezent u l-futur ta' pajizna. U l-prezent ta' tikasu. U għalura nishtiq l-poplu malti għawċi kollu kemmu. Aħna l-adulti na tukas xafna xandum xijajdu, għajdu it tfallu zaħu Fil-fatt għanna għatta inizjattivi għakka l ma tu l-snin fejn nistum wet u dan mot effettiv. Iman bat għandi dixxaw kbira li l-poplu Im, ikum maqud kull jum. Mux jina fokkazjonijiet. Aħna marrufin għal mod ta' kif kapaċi -um l għall għal l Anka biex natu għappoċ u sosten l-nis li ma għomx. Imma mbaħt momenti ta' għana fejn joħroġġak id-daċxej dark side Fejn man kunux maqudin bizzejiet. Għala nix tiq li tassew dal-poplu jikun maqut kull jum fl-imkien, ġifri kollu. U għallura, meta nejt maqut, disaqsejta li l-nifsi, metta jien jen laqda fil-poplu tħana. Bli U jena niddiskrivi għabla l-mot. naħdem ħafna biex il-poplu tħana jifem li rridu nirrispettaw il-diversita, li narfu għad il-diversita, ma nibżawx minna il-diversita, għalli xaħna diġa ونريدوا نفهموا اللي احنا ديفرنت من شوشين اما فيلم كين كاباتشينا ملوشاجا تايبهافنا ولحت منا ماندو يتخلى بشموت يا الورا في بايزنا نكونوا فاميليا واحده نكونوا فاميليا واحده mm -hmm. وياكلونا نعرفوا دان و اما مش نعرفوا بيز بيش ناكولجياو من فمنا لبرا نريدوا نفموخ نبرتساوخ ونخدمو بيش تاسو موت ايفكتيف ناتو دنيتا للديفرسيتام Imma jekk allura ħanamlu dan, ħan kunu qegħdin minnar laqas li nkunu qed nirrealizzaw qegħdin nifqu kontra l ugwaljanzi, nkunu qegħdin nattakkaw il-faqar, u wkoll allura mbagħad jekk nifqu kontra l-ugwaljanzi u nattakkaw il-faqar. Diversità kontra l-ugwaljanzi, anzi, nitħabtu kontra tagħhom. bil forsum mbagħad um, niġu f'qada fejn tassew nkunu maqudin, għax fl-aħħar mill-aħħar xi min fejti ġilada. Min dak il-valur kbir li l-poplu taħna għandu. Għalix kieku ma nifqux f'okkażjonijiet tan b-sakkitna biex nejnu l-ħattijħor l-imħabba. Aħna nna l-valur ta' l-imħabba embedit f-qalbna kieku maħniġ ġeneruzi imma l għura di l-imħabba maħniġ kapaċi n hinn kollu u dan l-nixtiq l-nejn biex is soċjetà tagħna, il-poplu tagħna, juri dal-valur qawwi li għandu ġo fih, imma li għandu bżon joħorġu l-ħin kollu fuq fil-ħajja tagħna. Għaliex għax aħna jiena dejjem hemmint li danu hu pajjiż tantu sabiħ, sabiħ għax moni bdal l-intellett, bdil l-abbiltà, dal-valur qawwi, li nkunu model għall-Ewropa. في رجونتا انا اما وكل الدنيا دا ساكنه بزيوزه شو اصبها من يلا ام استي ريالتا الجسكر البوبلو مالتي قاوده من الجسكر سنه دماليا اكو grazie immense grazie وكل تشالنسه اللي تايتل هينتياك باش ننترفيستوك ساكنه من رجونتا قويهنا براند انتري بلنسالكم Niringazzjaw lil Star Creator Unix Hair Studio by Melki ma' Brandon u oh, I Imagine, I Believe, I Achieve għal fitness ta' Brandon.